Insellmilkom. Illum it-tnejn 5 ta' April qed niċċelebraw l-ewwel jum tal-ottava tal-Għid. Fl-Evanġelju ser naraw lil Ġesu rixuxtat jidher lin-nisa li kienu tant lejali lejh u li baqgħu miegħu sal-aħħar. Nistgħu nimmaġinaw il-ferħ kbir li ħassew dawn in-nisa bil-preżenza ta' Ġesu ħaj. Illum Ġesu rxoxt jixtieq jgħaddi dan il-ferħ lilna wkoll. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Dan l-innu ta' ferħ nilqakom flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-ewwel jum tal-ottava tal-Għid, it-tnejn. Meta aħna qegħdin niċċelebraw għal ġimgħa sħiħa 8 ijiem il-ġrajja kbira tal-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-ogħla ta' smawiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda. Għati lil qaddejja tiegħek li permezz ta' ħajja tajba jibqgħu jaħarsu fihom il-frott tas-sakrament ta' twelid ġdid li ħadu huma u jisqarru l-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50 Pietru flimkien mal-11 qamu għall-illud bleħenoli. Nies tal-Ludija u intom ukoll li toqgħodu f'Ġerusalemm. Kunu għafu dan u simgħu sewwa se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla ta' komprova tiegħu permezz tal-mirakli u l-ġubijiet u s-sinjali li jagħmel bih fostkom. Kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom f'idejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel. U intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħall irbit tal-mewt għaliex ma setax ikun lill-mewt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu: Żammejt lil mulej dejjem qudiemi, għaxu fuq il-lemin tiegħi
biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela bil-għen għal-sieni u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet li ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Inti għarraftni t-triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalluni ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David u miet u kien midfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal: la kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu mara t-taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda. Għalhekk issa li Alla ollih bil-leminija tiegħu u rċieva mingħand il-Missier l-Ispirtu Santu li kien imwiet u sawbu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jien għedt lill-mulej insidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej inti s-sem u l-wirt tiegħi, inti żżomm f'idejk xortija. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbierek lill-mulej li tani l-fema, imqarb il-lejl qalbi tal-limni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Alleluja, alleluja, alleluja. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet, għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix lil maħbub tiegħek jara l-qabar. Alleluja, alleluja, alleluja. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm għaxqa għal dejjem flemintek. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għajt, għax feda l-ħaruf in-naġġ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-Missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdilna Marija, ħabbrilna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu lil xoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa illi żar. Ir-xoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih it-tamajt. Maru l-Galilea qabilkom, hemmhekk se tarawh. U nemmnu lillum Kristu r-xoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan ħenna lina, u Kristu rebbieħ, amen, alleluja. Dan l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-bulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien in-nisa telqu malajr minn ħdejn il-qabar kollhom biża' u ferħ kbir u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu u ara iltaqa' magħhom Ġesu qalilhom islim għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom tibżgħu xejn. Morru wasslu l-aħbar il-ħuti biex jitilqu lejn Galilija.
li jarawni hemmhekk. Huma sejrin xi wħud mill-ases marru l-belt għand il-qassisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien max-xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-soldati kemmxa flus ġmiela u qalulhom ejdu hekk. Ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna nġoluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet. Dawn ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom. U din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. Dan kien il-kliem illi dawk li kienu qassa mal-qabar ta' Ġesu ftehmu li jgħidu biex jispjegaw għaliex il-qabar kien vojt, għaliex Ġesu kien sparixxa. Għamlu dal-ftehim mal-qassisin il-kbar u max-xjuħ. Mhux biss, imma dawn tawhom ukoll kemmxa flus ġmiela, jgħid l-Evanġelju. Ma kienx l-ewwel darba aħna niftakru fil-Passjoni huma wkoll taw 30 biċċa tal-fidda lil Ġuda biex jitradih. Aw donhom żiedu l-ammont biex dawn l-ases jagħmlu din il-verżjoni għalfejn dal-ġisem mejjed ta' Ġesu sparixxa mill-qabar. Kienu jemmnu dawn mid-dera li kif ngħidu bil-Malti bil-flus tagħmel triq fil-baħar. L-affarijiet isiru aktar faċli u tieħu anki tikseb anki dak li m'għandikx. Avolja ma kinux jemmnu wkoll dak li ngħidu aħna li bil-flus ħadd ma jixtri l-ġenna. Innutaw fil-fatt ir-raġuni li ġabu. Jgħidu ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl. Dad-dixxipli tiegħu kienu dawk li kważi kollha meta ġew għall passjoni u l-mewt ta' Ġesu ħarbu, abbandonawh, telqu għax beżaw. Kif jista' jkun li dawn issa wara li Ġesu miet u difnuh se jmorru biex ifittxu il-ġisem mejjed tiegħu meta hemm l-ases barra l-qabar? Diġà ma tagħmilx sens. Mbagħad jgħidu aktar jgħid u serquh waqt li konna reqdin. Anki jekk kieku serquh waqt li kienu mqajmin, mistoqsija kienet tkun intom x'ases intom, ta' xiex kontu għassa intom, jekk serquh. Ma li tgħid waqt li konna reqdin, turi kif qed jivvintaw gidba li fil-fatt waqa' ġebla fuq saqajhom. Illa għaliex jekk inti qassa kif kont rieqed. Eżatt il-kontra ta' x'suppost kont qed tagħmel meta kont qassa. Imma b'xi mod ivvintaw din ukoll biex isibu spjega għaliex il-ġisem ta' Ġesu ma kienx hemm u avolja din kienet kontrihom, kienet tinkrimina lilhom, mbagħad ftehmu mal-xjuħ u mal-qassisin il-kbar li joħorġuhom mill-inkwiet. Qalu tinkwitawx, aħna naħsbu aħna kif noħorġukom mill-inkwiet jekk jgħidulkom xi ħaġa. Innutaw x'konfużjoni toħloq meta tipprova tatti dak li hu veru. U anki meta dawn in-nies ma ridux jaċċettaw il-Ġesu lanqas issa li qam il-mewt, imma jivvintaw storja, jaraw kif jagħmlu anke jekk ma tagħmilx sens l-istorja
Propju konfużjoni li turik m'hemmx paċi fil-qalb. Ara l-kuntrast. Ġesu meta jiltaqa' ma' dawk in-nisa u d-dixxipli tiegħu li l-ewwel kelma li jgħidilhom is-sliem għalikom. Ġesu irxoxt dejjem jagħti il-paċi tiegħu. Kull meta jidher hekk jgħid, is-sliem għalikom. U jgħidilhom tibżgħu xejn. Is-sliem li jagħtiju jgħin lid-dixxipli biex jelbu il-biża'. Din hija il-grazzja dan huwa d-don li jagħtina Ġesu ħaj. Anki lilna jgħinna biex ikonna il-paċi tiegħu meta niltaqgħu miegħu l-ewwel ħaġa li jgħidilna. Is-sliem għalikom, tibżgħu xejn, illa għaliex hu ħaj u lilna jimliena bil-paċi u bil-ferħ tiegħu. Nitolbuh illum din il-quddiesa bil-kliem tas-salm li fil-fatt ikkwota wkoll San Pietru fid-diskors tiegħu li qrajna fl-Atti tal-Apostli, il-kliem sabiħ indirizzat il-mulej, int tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Għatina mulej qalb miftuħ għalik biex inti tista' timliha bil-paċi tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin barra jew qegħdin għall-kura barra. Nitolbu speċjalment għal dawk li qegħdin f'sitwazzjoni kritika jew li għaddejjin minn tbatija biex inti tgħinhom kull mezz. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jaħdmu fost il-morda u fost l-anzjani, fost dawk li huma waħedhom biex inti tgħinhom fil-qadi ta' din il-missjoni tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex iġġeddidna dejjem fl-imħabba tagħna lejk u lejn l-oħrajn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex tilqa' fi ħdanek il dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar ġranet, u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek.
biex dawk kollha li jġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfaw lejn il-mulej. Nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda f'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismew il-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien singħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna nina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammeli magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. ħobsna ta' kuljum matina llum, għafrilna tubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba ħnina tijak il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fawwar fruħna mulej il-grazzja tal-misteru tal-Eid u lil dawk li qabbatthom it-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem għamel jkun jistħoqilhom jirċievu id-doni tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla.
اللي قاعدين fl-ottava tal-għid, illum nikkontemplaw il-misteri tal-glorja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana jina u għafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti jomna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerer bih kolla u jien dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina li inti jomna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerer bih kollha u jien dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek
imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, ammen. Simma lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubiet naħarissa minna tal-infern u ġenerebeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sina Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubiet naħarissa minna tal-infern u ġenerebeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u l-ġisem.
Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames missieru ta' Glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Imma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Timma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek,
imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitnietu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fissemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għattihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistriħu fil-paċi. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibben għandna li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba de marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Ammara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Ir-rażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlanna l-grazzja l-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallitina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kas-ismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Qabel intemmu din ix-xandira ninfurmakom li wieħed jista' jakkwista l-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna. Min jixtieq jakkwista minn qabel dan il-ktieb bit-tagħlim tar-raj spiritwali tagħna huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Nawguralkom il-ġimgħa tajba.